it-Tnejn tal-15-il ġimgħa matul is-sena, Sena1. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 10, versi minn 34 sa kapitlu 11, vers 1. Taħsbux li jiena ġejt inġib il-paċi fuq l-art? Ġejt inġib mhux il-paċi, imma s-sejf. Iva, ġejt nifred lill-bniedem minn missieru, u l-bniedem ikollu n-nies ta' daru stess għedewwa tiegħu. Min iħobb lill-missieru jew lill-ommu iżjed minni ma jistħoqlux li jkun miegħi. Min iħobb lill-ibnu jew lill-bintu iżjed minni ma jistħoqlux li jkun tiegħi. U min ma jerfax salibu u jimxi warajja ma jistħoqlux li jkun miegħi. Min isib lil ħajtu jitlifha, u min jitlef lil ħajtu minħabba fija isiba. Min jilqa lilkom jilqa lili, u min jilqa lili ikun jilqa lil dak li batni. Min jilqa profeta għaxu profeta, ħlas ta' profeta jieħu, u min jilqa bniedem ġust għaxu ġust, ħlas ta' wieħed ġust jieħu. U kull min jagħti imqar tazza ilma friska lil xi ħadd minn dawn l-iżgħar għaxu dixxiplu, tassew ngħidilkom li ma jitlifx il-ħlas tiegħu. Meta mbagħad Ġesu temm jagħti dawn it-twissijiet li 12 dixxiplu tiegħu, telaq minn hemm biex jippriedka fl-bliet tagħhom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Imkien ma naraw l-onestà ta' Ġesu tispikka aktar milli f'dan il-Evanġelu tal-lum. Ġesu jgħid lid-dixxipli tiegħu eżatt dak li għandhom jistennew jekk huma jaċċettaw is-sejħa li jkunu messaġġiera tal-aħbar it-tajba tiegħu. Ma' Ġesu m'hemmx triq tan-nofs, jew inti miegħu jew kontrih. Dan jinvolvi impenn totali u assolut min-naħa ta' dak li jkun, la darba id-deċiżjoni li sservih tkun ittieħdet. Ġesu jsir u għandu jibqa' dejjem l-ogħla prijorità fil-ħajja tad-dixxiplu. Meta wieħed jissottometti ruħu għar-rieda mqazza ta' Alla, huwa proprju meta jitlaq dawk il-persuni u l-affarijiet li għalih jidhru prezzjużi li mbagħad jiksibhom lura b'mod isbaħ anki għal mid-darba aktar. Huwa tassew Ġesu li għandu l-post ewlieni f'qalbek u f'ħajtek. Għażiż Ġesu, urini li mhux dak li nitxaħħat minnu li jimporta, daqskemm dak li ser nirċievi lura, u dini il-weda tiegħek tal-ħajja ta' dejjem. Amen.